Fuq fom kulħadd, ġrajiet mill-modi, kidba ta' Mark Farrugia, ari ta' Claudette Bela Baldacchino, bi produzzjoni ta' Renato Vella għal One Radio. Fl-episodju tal-lum ser nitkellmu dwar żewġ maltempati errieda li laqtu lil pajjiżna fl-1979 u fl-1982, it-tnejn fix-xahar ta' Ottubru. Warajhom minn barra ħsarat kbar ma' kullimkien ħallew 8 vittmi. Imwiet li kienu fuqhom kulħadd. 1979 fi frar l-Ajatollah Khomeini jasal lura l-Iran biex titwaqqaf ir-Repubblika Iżlamika Iranjana. F'Mejju, Margaret Thatcher saret l-ewwel Prim Ministru mara tar-Renju Unit. Thank you very much. Very aware of the responsibilities. F'Awwissu, Lord Mountbatten, il-kuġin ta' Reġina Elisabetta, jinqatel fi splużjoni fuq il-jott tiegħu permezz ta' bomba mpoġġija mill-Armata Repubblikana Irlandiża. F'Diċembru, l-Unjoni Sovjetika tinvadi l-Afganistan. Fil-qasam mużikali, l-album Breakfast in America tal-grupp Supertramp jitla fl-ewwel post fl-Istati Uniti. Id-diska YMCA tal-Village People titla fl-ewwel post fir-Renju Unit. Waqt li joħroġ l-album The Wall tal-Pink Floyd li bieħ 6 miljun kopja f'ġimagħtejn biss. Fil-qasam tal-films, f'Diċembru ħareġ Star Trek, The Motion Picture, l-ewwel wieħed fis-sensiela ta' Star Trek. Fl-1979 twildu l-kantanta Pink u s-sewwieq tal-muturi Valentino Rossi. F'Malta, l-1979 tibqa' tissemma l dak li ġara fil-31 ta' Marzu meta l-aħħar soldati Ingliżi ħallew lil pajjiżna u Malta, iċċelebrat għall-ewwel darba jum il-ħelsien. I am sailing home again, across the sea. I am sailing stormy waters to be near you, to give. L-1979 iżda tibqa' nfakra wkoll għal dak li ġara il-ħamis 25 Ottubru. Sa filgħodu, it-temp bl-ebda mod ma kien jindika li kien ser ikun hemm il-maltempata qawwija li żviluppat fil-ħin ta' wara. Anke għaliex il-Gżejjer Maltin fil-ġimgħat ta' qabel kienu għadhom qed igawdu minn temp sħun u sajfi. Madankollu kmieni wara nofsinhar it-temp inbidel u beda jikrieħ sakemm il-ħabta tas-satejn waqgħet dalma kbira u bdiet maltempata b'dulluvju ta' xita, rat u sajjetti. Fis-satejn ta' wara tant niżlet ċita li partijiet kbar ta' Malta sfaw imarqa kważi għal kollox. Djar u għaliqi mifquwa bl-ilma, ħitan tas-sejħim waqqa, karozzi wieqfa u abbandunati u nies jixkupaw l-mijiet il-barra minn djarhom kienu fost oħrajn uħud mix-xeni komuni. L-ilma tant ġie f'salt li n-nies bil-kemm setgħu isibu kenn. Kien hemm min dam massatejn maqbud fil-karozza waqt li oħrajn għamlu ħin twil fuq is-siġar jistennew l-għajnuna. L-aktar inħawi li ntlaqtu kienu iż-żona ta' ħal-Qormi u l-Marsa. Kien hemm ħerba sħiħa fl-inħawi ta' Wit is-Sewda, Wit il-Kbir u l-Korsa ta' Żwiemel. Riservwar tal-ilma f'Wit is-Sewda ċeda u żbroffa,
Kwantità kbira ta' ilma li kien nieżel minn ħalluqa qaleb ħajt bil-konsegwenza li l-ilmijiet għarqu għal kollox il-korsa ta' żwiemel. Djar f'dawn l-inħawi sfaw marqa mit-tajn bl-ilma jitla sa' oli ta' 8 filati. Nis li kienu fil-Marsa Sports Club minqabdu ġewwa u telaw fuq il-bejt biex issejħu għall-ajut. Karozzi li kienu parkjati ħdejn dan il-klab u f'partijiet oħra ta' ċentru sportiv sfaw marqa taħt l-ilmijiet. Fuq il-post issejħu pumpiera tal-pulizija biex jgħinu fl-operazzjoni ta' salvataġġ li ħasem fiha wkoll helikopter tal-Forzi Armati. Il-helikopter der idur kontinwament fuq il-parti marqa biex jara jilmax lil xi ħadd li kellu bżonn l-għajnuna. Il-helikopter ipprova wkoll kemm il-darba jillandja qrib il-klabb biex isalva lin-nies, iżda mingħajr suċċess. Għalhekk, il-pulizija ġabet numru ta' dajjes u dawk maqbuda fil-Marsa Sports Club bdew jinħarġu ftit ftit. Fin minnhom, il-helikopter der itella xi nies fosthom mara tqila. It-toroq li kienu jagħtu minn ħdejn is-salib tal-Marsa lejn ħalluqa u Raħal Ġdid kellhom jingħalqu għat-traffiku minħabba l-kwantità kbira ta' ilma li nġabar fihom u n-numru kbir ta' karozzi wieqfa. Ir-riservwar kbir tal-ilma f'Taqali infaqa u l-ilmijiet kbar li ħarġu minnu għarqu l-inħawi ta' Misraħ Kola f'Ħattart fejn saret sara kbira f'numru ta' vilel li sfaw marqa taħt 3 piedi ilma. Amara Lussuża soffrit ħafna ħsarat u spiċċat fuq wiċċ l-ilma. Triq il-kbira f'San Pawl il-Baħar sfrundat. Nies li kienu jgħixu f'dawn l-inħawi ġew evakwati. Pjazza żgħira quddiem il-Knisja tal-Karmu fl-istess triq inqasmet f'diversi partijiet u nqasam ukoll xi blat li kien hemm fil-ġenb tal-istess pjazza. F'Birkirkara u f'Ħalqormi infaqgħu katusi ta' drenaġġ u kanen tal-ilma. Dan wassal lid-Dipartiment tas-Saħħa biex joħroġ avviż fejn kien talab lir-residenti ta' Birkirkara biex jgħallu l-ilma tax-xorb sakemm joħroġ avviż ieħor. Fl-imsida, fl-inħawi tal-monument tal-ħaddiem li l-makkaxkar ħafna karozzi li wħud spiċċaw anke maqluba. Xi nies deru joħorġu mill-karozzi u jomu sakemm sabu kien mill-ilmijiet. F'Birkirkara, xarabank mimlija tfal tal-iskola kienet ser tibda tinġar mill-ilmijiet. Intervjenew mill-ewwel il-pulizija li użaw ċima li rabtu mal-ħadid tal-istaffa u ma poġġaman fil-ġenb ta' triq. It-tfal ġew mejjuna mill-pulizija sabiex inħarġu kollha mix-xarabank. Sa dan it-tant, numru ta' ħwienet fi triq il-wid f'Birkirkara wkoll sfaw marqa u ġarbu ħafna ħsarat waqt li deru biċċiet tal-amara ta' numru ta' djar li sfaw mkaxkra mill-ilmijiet. Għal-ħabta tal-4 ta' wara nofsinhar, waħda mis-sajjetti laqtet il-kamra tan-nar 12 of May ta' Ħażebbuġ li splodiet u nqerdet għal kollox. Ħafna rdzietet sofrew ħsarat kbar u anke mietu numru ta' annimali. L-ajruport ingħalaq għat-traffiku għal madwar siegħa u nofs. It-traffiku staġna u t-trasport pubbliku waqaf għal kollox. Nis li kienu l-Belt Valletta wara l-4:30 kellhom jistennew sa tard fil-għaxija biex setgħu imorru lura lejn djarhom. Ħafna tfal kellhom jibqgħu jistkennu mill-maltem fl-iskejjel bil-ġenituri tagħhom inkwetati għaliex ma kinux jafu x'sar minn uliedhom. F'Għawdex il-provvista tal-elettriku inqatet għal kollox għal ħin twil. Is-servizz ta' trasport bejn iż-żewġ gżejjer waqaf. Tifla ta' 10 snin mix-Xlendi ippruvat taqsam il-wiet li kien nieżel għal ġolbajja meta sabet ruħa imkaxkra mill-ilmijiet u kellu jkun l-intervent ta' membru tal-korp tal-pulizija li qabeż għaliha u tellaħħa l-art li salvat mill-arqa. Numru ta' ħaddiema inqabdu fuq kemuna hekk kif il-lanċa tal-Forzi Armati ma setgħetx tmur tiġborhom. Fl-istess ħin, numru ta' karozzi ta' xi nassaba inġarbu mill-ilma fl-arb u baqgħu sejrin fil-baħar. Parti mit-suntir tal-Knisja tal-Madonna ta' Pinu infaqa u żewġ statwi tal-irħam waqgħu falqa. Għar minn dan kollu iżda, il-maltempata tal-25 ta' Ottubru 1979 ħallit warajha 4 vittmi. Vivian Huntingford ta' 55 sena mietet fid-dar tagħha f'Misraħ Kola. Is-Sinjura Huntingford mietet meta il-qawwa tal-ilma faqa l-bib tal-garaxx u kaxkara miegħu. L-ilma tant daħal b'qawwa li mela l-garaxx sas-saqaf. Il-ħajt bil-ħadid li kien idawwar il-villa tal-familja Huntingford ċeda bil-qawwa tal-ilma.
Il-katavru tas-Sinjura Huntingford inħareġ mill-pulizija tat-taqsima tat-tifi tan-nar wara li l-garaxx tbattal mill-ilma. Is-servizz funebri sar fil-parroċċa ta' Raħal Ġdid is-Sibt 27 ta' Ottubru u wara is-Sinjura Huntingford indifnet fiċ-ċimiterju tal-Addolorata. Anthony Gallia ta' 64 sena li ġie Malta fuq btala wara 16-il sena l-Awstralja. Marlin Giret flimkien ma' martu Josephine u nepotija Mary Bsajla biex iżuru lill-omm il-mara. Kif ħarġu bil-karozza mill-imgieret, beda ġej il-wiet għal fuqhom u fħim minnhom l-ilma tela sal-ħġieġ tal-karozza. Is-Sur Gallia qal lil martu li nepotija biex joħorġu mill-karozza, iżda kif għamlu hekk sabu lilhom infushom imkaxkra bil-qawwa tal-ilma. Il-mara baqgħet tiġi mkaxkra sakemm ħafna wara sabet sokta siġra ma xiex iżomm u xi sija u nofs wara ġiet salvata. Anthony iżda instab imarra falqa fit-tarf tal-Imdina Road. Il-karozza Hillman instabet mijiet ta' metri il-bot fil-marsa. John Moore, Ingliż ta' 51 sena, kien fuq btala f'Malta flimkien ma' martu. Il-koppja Moore kienu fl-inħawi tal-brija li mita ta' Siġġiewi meta laħqhom il-mijiet kbar li kważi għattew il-karozza. Huma abbandunaw il-karozza u fil-waqt li l-mara rnexxilha tom lejn in-naħa fejn l-ilma kien baxx, żewġa sparixxa fl-ilmijiet. Il-katavru tiegħu instab l-għada il-ġimgħa 26 Ottubru fl-10 ta' filgħodu f'Gandot fil-korsa ta' żwiemel tal-Marsa għal Pittajn u l-ġebel. Lorraine Wales ta' 39 sena kienet flimkien ma' żewġa u xi ħbieb tagħhom f'karozza fl-inħawi ta' Chadwick Lakes meta inġarru mill-ilmijiet tax-xita. Filwaqt li żewġa u l-persuni l-oħrajn salvaw, Wales instabet mejta ħadejn is-Salina Bay Hotel fis-Salini is-Sibt 27 ta' Ottubru. L-Uffiċċju Meteoroloġiku kien qal li kurrent ta' arja kiesħa mit-tramuntana tal-Adriatiku baqa' nieżel fuq iċ-ċentru tal-Mediterran. Iltaqa' ma' kurrent ikbar sħun li kien ġej minn fuq id-deżert tal-Libja u żviluppa temp ikraħ ħafna fuq il-Gżejjer Maltini. (1982) F'April, soldati tal-Armata tal-Arġentina jinvatu l-Gżejjer Falklands li kienu jagħmlu parti mir-Renju Unit. F'Ġunju, 30,000 soldat Iżraeljan jinvadu il-Libanu. F'Ġunju wkoll tiġi fit-tmiem mal-Gwerra tal-Falklands meta jċedu s-soldati tal-Arġentina. F'Ottubru, iċ-Ċina tiddikjara li l-popolazzjoni tagħha qabżet il-biljun persuna. Fil-qasam mużikali f'Ottubru tiftaħ l-ewwel darba fi New York il-Musical Cats. Waqt li x-xahar ta' wara joħroġ l-album Thriller ta' Michael Jackson, l-aktar album li qatt sar beħ tiegħu fl-istorja. Fil-kamp sportiv bejn it-13 ta' Ġunju u l-11 ta' Lulju fi Spanja saret it-tazza tad-dinja tal-futbol li ntrebħet mill-Italja. Campioni del mondo, l'Italia ha vinto la finale battendo la Germania per 3-1. F'Malta, fi frar tal-1982 Agata Barbara inħatret bħala t-tielet President ta' Repubblika, l-ewwel mara li okkupat din il-kariga. Agata Barbara solennement naħlef li naqdi fidelment il-kariga ta' President ta' Malta u li skont l-aħjar ħila tiegħi nikkonserva, inħares u niddefendi il-Kostituzzjoni ta' Malta. Hekk Alla jgħin. Ħafna iżda jibqgħu jiftakru wkoll li f'1982 għal dak li ġara
fil-lejl ta' bejn il-ħadd u 2, 10 u 11 ta' Ottubru. Matul il-jum tal-ħadd 10 ta' Ottubru kien hemm taqtir żgħir tax-xita. Taqtir li bl-ebda mod ma kien jindika li ftit ta' sigħat wara biss Malta kienet ser tintlaqat minn maltempata kbira b'buffuri qawwija ta' rieħ li kien ilu ma jkun hemm bħalhom sa minn frar tal-1955. Fil-waqt li l-maltempata ta' Ottubru 1979 kienet ix-xita li kkaġunat l-imwiet u l-ħsarat, f'Ottubru 1982 kienet il-qawwa tar-rieħ deskritta bħala vjolenti mill-Uffiċċju Meteoroloġiku li fejn l-aktar laqat waqqa bini, għala siġar, qawweċ aerials u għamel ħafna ħsarat oħra. Fil-maltempata ta' Ottubru 1982 tilfu ħajjithom 4 persuni, Anthony u Carmela Bianco, Caterina Kutajjar u Joseph Manjon li l-kol spiċċaw mirduma taħt ġebel li twaqqa bir-rieħ. Fraħal ġdid f'dar numru 40 fi triq l-Arkati kantuniera ma' triq Santu Baldeska għal-ħabta tal-5 ta' filgħodu, sbieħ it-tnejn 11 ta' Ottubru. Anthony u Carmela Bianco ta' 47 u 51 sena rispettivament semgħu ħoss qawwi fuq il-bejt, qamu maħsuda u ħarġu mis-sodda biex jaraw x'kien ġara. Kif waslu f'nofs il-kamra, niżel fuqhom parti mill-bejt u baqgħu neżlin f'ħanut li kien hemm taħt id-dar tagħhom. L-4 wliedhom x'insemgħu dan kollu qamu ħarġu minn kamarthom biex jaraw x'kien ġara. Meta ntebħu x'kien ġara, marru fit-triq fejn kien hemm il-ħanut biex ifittxu l-ġenituri tagħhom. Blajnuna ta' xi nies sfrundaw il-bib tal-ħanut u bdew jaqilgħu il-ġebel. L-om instabet mejta waqt li missierhom kien għadu iżda miet l-isptar San Luqa aktar tard. Caterina Kutajjar ta' 70 sena miż-Żurriq mietet mirduma fid-dar tal-familja Darmanin de Majo. Fitriq it-torri ta' Sliema f'dar numru 178 sbieħ 11 ta' Ottubru kien hemm reqdin il-membri tal-familja Darmanin de Majo flimkien ma' Caterina Kutajjar ta' 70 sena. Kutajjar kienet miż-Żurriq iżda kienet ilha snin twal taħdem ma' din il-familja u mhux l-ewwel darba li anke għamlet il-lejl magħhom. Għal-ħabta tal-5 ta' filgħodu l-familja Darmanin de Majo semet ħoss kbir u minnu fih il-ġenituri qamu mill-kamra ta' sodda tagħhom marru ħdejn uliedhom għaliex ħasbu li kien ġralhom xi ħaġa. Fil-pront, sfrondat parti mill-bejt li baqgħet nieżla fil-kamra fejn kien hemm rieqda Caterina. Bil-pis li niżel fuqha, l-art ta' din il-kamra ċediet u sfrundata l-isfel. Caterina spiċċat mirduma. Il-familja Darmanin de Majo ħasbu li kienet ser taqgħa d-dar u minħabba li l-intrata kienet imblukkata bil-ġebel, irnexxilhom joħorġu minn tieqa. Caterina inħarġet minn taħt il-ġebel minn membri tat-taqsima tat-tifi tan-nar. Ir-raba' vittma tilef ħajtu fil-Ħamrun. Fil-lejl ta' bejn il-ħadd ta' 10 u 2 11 ta' Ottubru, Joseph Manjon għallim ta' 20 sena kien rieqed fid-dar tal-ġenituri tiegħu fit-triq il-wiesa fil-Ħamrun. F'ħin minnhom il-ġenituri semgħu ħoss kbir ħarġu minn kamarthom u sabu li parti mis-saqaf tal-kamra ta' binhom kien ċeda waqa' fuqu. Huma rnexxilhom joħorġu lil Joseph minn taħt it-tifrik u ħaduh l-isptar San Luqa. Madanakollu, Manjon miet fit-taqsima tal-kura intensiva it-2 11 ta' Ottubru wara nofsinhar. Sa dan it-tant ħafna nies oħra f'diversi lokalitajiet madwar Malta weġġaw uħud minnhom serjament. F'ħallija fi triq il-Forn, ommu missier kienu reqdin fis-sular t'isfel x'insemgħu ħoss kbir. X'inxelu d-dawl indunaw li x-xorok kienu maqsuma. Mill-ewwel ġew f'moħħhom it-tfal li kienu reqdin fis-sular ta' fuq u ma sabu li l-bintom ta' 20 sena fis-sodda u fuqha kien hemm ġebel u fdalijiet tas-saqaf. X'in il-ġenituri żguraw ruhom li bintom kienet għadha ħajja, marru jaraw x'kien ġara miż-żewġ sulidhom subien tewmin ta' 23 sena. It-tnejn kienu mirduma bil-ġebel. Il-ġenituri bdew minnu fih ineħħu l-ġebel minn fuq is-sodot, ħin minnhom il-missier ħareġ barra u talab lajnuna tal-ġirien li minnu fih marru jgħinu biex jitneħħaw il-ġebel. It-tliet żgħażagħ ittieħdu minnu fih lejn l-isptar San Luqa fejn wara li kienu eżaminati ndbagħtu lura d-dar fejn ittieħdu għand xi ġirien. F'Birkirkara, missieru u ibnu kienu reqdin fl-istess kamra fil-flett tagħhom fi triq Winjakurt meta ċeda parti mis-saqaf u baqgħu niżlin f'garaxx taħtom fejn kien hemm 3 karozzi.
Il-missier u ibnu ġarbu ġrieħi gravi waqt li l-karozzi saret ilhom ħsara konsiderevoli. Fl-imġar, sfronda saqaf ta' dar, indarbu l-om il-missier u binhom li kellhom jittieħdu l-isptar San Luqa. Sa dan it-tant, f'Ħattart waqgħet gallerija. F'Ħalbalzan saret ħsara fil-Kampnar. F'Santa Venera ċedit parti mill-opra morta ta' villa li kienet għadha kif inbniet. Fil-Ħamrun fi triq il-kbira San Giuseppe ċedew diversi opra morti fejn saru ħsarat f'diversi karozzi u ħwienet waqt li waqa' ġebel mill-Kampnar tal-Knisja ta' San Gejtanu. Fl-Isla inqalet tieqa biċċaċċis b'kollox tal-Kappella tal-Vitorja. Fil-Gargur il-ponot tal-Kampnar tqaċtu u baqgħu neżdin għal fuq is-suntier. Fil-Marsa, tanker Grieg bl-isem ta' Paralos inqata minn fejn kien marbutu ħareġ lejn Forti Sant'Angelo. B'xorti tajba la għamel ħsara u lanqas ġarrab ħsara. Il-vjaġġi bil-vapur bejn Malta u Għawdex twaqfu. F'Għawdex għal xi ħin ma kienx hemm dawl elettriku. It-tlieta 13 ta' Ottubru 1982 isiru il-funerali tal-4 vittmi. Is-servizz funebri tal-Koppja Bianco sar fil-kappella taċ-ċimiterju tal-Addolorata bit-tifna issir fl-istess ċimiterju. Is-servizz funebri ta' Katerina Kutajjar sar fil-Knisja Arċipretali ta' Żurrieq waqt li d-difna tagħha saret fiċ-ċimiterju ta' San Leone fiż-Żurrieq. Is-servizz funebri ta' żagħżugħ Joseph Manġon sar fil-Knisja ta' San Gejtanu. Fistqarrija li kien ħareġ l-Uffiċċju Meteoroloġiku kien spjega li matul il-jum tal-ħadd 11 ta' Ottubru waslet arja kiesħa fuq il-punent tal-Mediterran li bdiet miexja lejn il-Lvant. Aktar ma resqet lejn il-Mediterran, din l-arja kiesħa tħaltet ma' arja aktar suna li oriġinat mill-Afrika ta' fuq. Din is-sitwazzjoni ħolqot il-maltempata violenti fuq il-Gżejjer Maltin briħ qawwa ta' 130 km fis-siegħa. Fil-jiem ta' wara żewġ maltempati ħafna ħaddiema tal-Gvern mid-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi u ta' korporazzjonijiet parastatali fosthom it-Tele Malta kienu involuti f'ħidma kontinwa biex isewwu l-ħsarat kbar li kienu saru u biex inatfu t-toroq mill-ħamrija, ġebel u materjal ieħor li tkaxkru mill-widien. Il-Gvern kien anke offra akkomodazzjoni alternattiva lil dawk li kienu ġarbu ħsarat strutturali fid-djar tagħhom. Għadna kemm segwejna fuq fom kulħadd. Ġrajiet mill-modi b'kitba ta' Mark Farrugia, ari ta' Claudette Tabela Baldacchino, bi produzzjoni ta' Renato Vella għal One Radio.